Il-messaġġ tal-miliet huwa wieħed ta' mħabba, ta' tama u ta' kuraġġ. Hija l-istorja l-ġrejja ta' tarbija li twildet fil-faqar u twildet anke mingħajr saqa fuq rasa. Hekk kif illum ukoll hemm dawk illi llum għandhom dar, għandhom dan il-miliet fejn ikunu u s-sena d-dieħla mhumiex ser ikollhom. Dawk il-batuti fis-soċjetà li qed jippruvaw illaħqu kuljum ma' dawk li huma l-isfidi tal-ħajja. Dawk li huma morda, tfal illi jgħaddu minn operazzjoni għall-oħra imma xorta fil-miliet dbissima fuq wiċċhom ishom l-iktar ħaġa importanti għalihom u il-miliet u l-messaġġ tiegħu. Dawk li huma diżabbli u ġurnata wara-l-oħra għandhom bżonn tal-għajnuna għax waħedhom ma jistgħux jaslu. Dawk li qegħdin fis-solitudni, mhux anzjani biss, imma l-etajiet kollha illi jkun hemm okkażjonijiet fejn xi ħadd ġej il-miliet qiegħed waħdu fil-kamra u forsi biss it-television biex jagħmillu l-kumpanija. U mbagħad ukoll ir-ringrazzjament tagħna jrid ikun għal dawk li huma l-forzi tal-ordni, il-tobba, il-nurses, il-paramediċi, il-volontari li jagħtu mill-ħin u l-ħajja tagħhom biex jgħinu lil ħaddieħor. U dak huwa l-ispirtu l-messaġġ tal-miliet li rridu nipprovaw nħadnu ħalli aħna wkoll kull wieħed u waħda minna inkunu hemm u nagħmlu dak il-ġest żgħir u sabiħ. Immorru nagħtu r-regal lil ħaddieħor, immorru nagħmlu sija ma' xi ħadd, immorru bil-qiegħda u nisemgħu nżommu l-kumpanija għal dik il-persuna waħda illi waħedha dakinhar tal-miliet nistgħu nagħmlu differenza f'ħajjitha. Nixtieq nawgura il-miliet u s-sena tajba lil Maltin l-Awġin kollha.